Joe Giglio li tneħħa minn kellim tal-oppożizzjoni għall-intern fuq xewqa tal-establishment nazzjonalista issa tħalla barra minn konferenza dwar suġġett li huwa responsabbli minnu. Dan ġie notat mill-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li Giglio hu responsabbli mill-infrastruttura u proġetti kapitali u dwar dan diġà għamel aġġornament parlamentari. Iżda iktar kmieni din il-ġimgħa id-deputati Mark Anthony Sammut u Bernice Bonello marru jagħmlu konferenza l-aħbarijiet fil-Pjazza tal-Karkara mingħajru marru jikkritikaw ix-xogħol importanti li qed jitwettaq għar-riġenerazzjoni ta' din il-lokalità meta kienu qed jitkellmu fuq l-infrastruttura spikka in-nuqqas tal-kellim dwar is-suġġett, speċjalment għax il-konferenza ma kienx marbuta ma' xi ġurnata partikolari u l-Partit Nazzjonalista seta' jagħmilha meta jrid. Sorsi fid-Dar Ċentrali spjegaw mal-Gazzetta kif din konferma oħra ta' kemm Giglio u meqjus żejjed għall-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u ħafna li jiġbdu l-ispag joqogħdu attenti li ma jħalluhx jikber wisq għax il-klikka ta' Carol Aquilina u Beppe Fenekadami ma tantx tara għajn majn miegħu tantu hekk li hu Carol Aquilina Robert Aquilina kien ikkritikah pubblikament.